Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu għal il-podcast. Grazzi tal-istadina. Mario, xtejt li daqxej dwarek l-esperienza li għet l-ewwel. Ma minn hemm ħanibdew mill-esperjenza ħtibda. Mill-esperienza. Trauma. Dak għanejlek. Trauma fimni. Għax qasjin ċerti ġifieri xrajt. Mela dak konti qed jien kont ndur l-iskejjel nagħmel shows ġew l-iskejjel għat-tfal għall-istudenti u hekk. U darba minnhom konti qed fuq palk. Insejt il-post ma nafx xi rabat. Għaliex imkien lej ir-rabat kontek żona. U insomma dal-palk kien mela l-stage sawa. Mbagħad 4 turċien l-isfel u tibda l-platea fejn jkun hemm in-nies bil-qiegħda, sewwa. Issa mad-dawra tal-palk jekk tibqa' miexi backstage tiġi fuq fil-galleriji. Għand kellu galleriji wkoll dan, sewwa. Ġifieri da biex tiġi fejn kont qed jiena trid narak bil-fors narak ġej, sewwa. Issa ma' din naħa mal-kwinti ta' din naħa kien hemm scaffolding. Scaffolding, jiġifieri da biex tgħaddi titrassaq scaffolding u tgħaddi bil-mod hekk. Żomm in-nifs. Żomm in-nifs tgħaddi, mhux ħadd tgħaddi miexi. Amma żomm in-nifs. Sewwa. In-naħa l-oħra kien hemm li l-wejża kien jgħid sound engineer. Dejja, in-naħa l-oħra wara l-kwinti wkoll ma jidirx. U da tfal il-kjuż insomma jagħmel sound effects. Kamra setjata. Le, ma kienx hemm kameras, xej, da show live fil-ħodu. U f'daq minnhom qed insomma nikkummedja u għaddej. U nara xi ħadd għaddej hekk. U pass ta' bniedem. Qed tifhem tinduna li tgħid tara ġej xi ħadd. U tinsix kien hemm l-scaffolding hemmhekk, jiġifieri dak irid jieqaf jimbotta l-scaffolding u jgħaddi. Żomm in-nifsu jgħaddi. Eżatt. Imma da baqgħaddej. Baqgħaddej hekk jisu baqgħaddej, right through. Dawar Twitch biex nara minn hemm qed naħseb il-fotografer ma lħaqtux jiena. Kif indawar wiċċi law nara l-fotografer faċċata tiegħi. Nara ma kienx. Dort mill-ewwel hekk biex nara il-wejża u rajtu bil-qiegħda hekk. U ksaħt waqaft, vera waqaft. Indunajt li xi ħaġa mhix tas-soltu, speċi. Waqaft. U x'kien induna li waqaft ħares lejja li għalli kompli. Kompli. Għamtlu għek, rajtu. Għalli kompli baħna nejja marra. Ma ksaħt, kien ksaħt, ġiri. Wara titħaq, dak il-ħin. Li waqaft mill-li nitkellem, u ksaħt, waqat vera waqaft. Għax ma konċenx taħseb li rajtek bħala figura, kif kienet? Kien definitek jew ġas dil. Għax minn taħt il-għajn rajtu sewa, kien bniedem twilek, twal minni. Ma tiċi ħafna, ma twilek. U miexi jek pass relax, pass li stajt nelħu kieku dawar twitx iktar bis-saħħa.
Kont nilħu. Astja? Kont naraħ. Għax tant għadda li rajt id-del, rajt il-figura, qed tifhem. Uħsibtu l-fotografu. Imma x'kien rajtu faċċata tiegħi? Il-fotografer qiegħed faċċata tiegħi dak. Qed mela li, u dawart rasi, unsibu bil-qiegħda ġifieri kien ilu bil-qiegħda da, mhux sibtu qed ipoġġi. Kif titħawad huwa l-mument? Ejwa, kellek xi iżjed esperjenzi. Dik naħseb talek l-unika waħda li kelli, insomma, l-oħrajn ġilu tara xi del jew hekk ġifieri ma ħafna mid-drabi moħħi jkun sewwa. Nkun xi qed sew jew binas u nara xi darba nieħu qata. Ilx qata ħadd darba minnhom. Qed nara t-television fil-kamra tiegħi. Sewwa? Relax ġifieri fuq is-sodda. U rajt farfett il-lejl. Id-del. U ġijek lejja. Tejt li xkien dar li għamiltek, xġaraħa. Ma naħseb tant kontejjen. Bedela l-frija. Titlaqajni. Jina u Mirkon għoddu namlu test kultant, per eżempju, juħod li ritrattek, jew xi video, l-ħadar baħad li video ta' bżiza, u fjara ju fuq jider. Bat jinġili noħodlu, per eżempju, kelli tikka ta' dubbjena, xkien? Dubbjena, insomma, fuq il-windscreen, għalli dak fejn. Dak fejn. Kultant, men, lajnt għala naqab. Zgur, ġviri di ġili rajt UFOs u ek, ġviri. Ejja. Mux anke kollega tijak biex niftehmu. Eħe? Il-bira ħabib tijaj tella ritratt. U saqsa l-nis daw xinuma, jisom 8 tikek wara xulxin. L-istal. Fisħab. U xaħat kitiblu li satelliti wara xulxin. Dawk satelliti kon għat jillajnjaw. Imma kienu jidru ċari, ġiviri. Ja, dawk ġili rajt. Ma satelliti dem, po mixin dritti. Il-problema dawk li jifqu, u bat joqdu jimxu l-emmu law. Le, dawk kienu stabli kollhom. Dawk dejjem kunu satelliti li kunu mixin dritti. Ma rajtom ta' ġiviri, u mandenjajċin u naraw, ġiviri, għax ma tellaw. Kontet nara film u għattaħir il-film li għanna satelliti. Ma jmurru xin. Jarfuni. Iġu jisaqsun għandek xieġu. Min tana. Iġu għall-autograf. Tana, min tana. Erik, sint kellek esperienza Rabat u għallu. Ejwa, jena. Ma Rabat kontu għal? Ija Rabat, konna morna di li għamlu tar-roti tal-Madonna u jinsej xejdu la. Ta' Santa Maria. Jitlaw bil-roti il-pellegrinaċ. Ta' Grazja. Konna għadna zar ta' ġifiri. U aħna konna nitilaw minnħal ormi sa' Rabat, un-bat mir-Rabat nibqaw nizlin sa' Zabbar. U tlajna kmieni konna vera tlajna kmieni. U għabibti għalli jomawta għalli r-roti, kienem balla roti għalli xinkella joħdunna postna u sab. Jihdu posti għawlija, xorta t-taqdifa, musa t-ġil għawel. Imma t-tfalli konna. U konna ħallejna r-roti qabel ma nibdew ninżlu n-nisla tar-Rabat. U għalli mxie morru għalli għemmek dik il-kappella. Dik il-kappella jgħidu la, ma nafxux vera jgħidu għad satanisti għaw isa tonda. Isa tonda. Titħol ġu dik it-triq id-dejqa, imma tider dil-kappella, tider anka għanti u tira minna ħadaħa zebbuċ. U tlajna, u għahna ta' bases, għaxħana konna għalbim konna ta' bases li konna sibna l-gejs maluqin, u għedna naqbżu, għajni tilaw. U tlajna fuq iċ-ċint, issa-ċint kien għoli ta' naħseb kien fiħ solar, għoli, għal nibbuttaw li xulxin, naraw kif għan indendlu, u tlajna kolla bil-qeda fuq iċ-ċint. Dakinar naraw raġel fil-bib tal-kappella libes kollox abjad silġ minn rasu zaħġ, viranka kellu kappell abjad fuq. Imma rajni ħċar il-dar raġel, daqna bajda. U konċ wahdi? Le, ma konċ wahdi, konna xi 8 aħna. Konna xi 8 għax l-oħrajn kienem minnhom għadu marrota, kollox konna xi 12 minn ħal-ormi. U dar-raġel minnom beda jajat inżlu minnem, nġi għalikom inżlu minnem. U dorna biex nitilqu niġru,
Għajtux daqqa taħt. Dorna biex ninżlu niġru u meta dorna biex ninżlu niġru, dar raġel f'ħakatajn, totalment f'ħakatajn, kien totalment taħt iċ-ċint. Astja. Jiġifieri qisek blink of an eye u kien taħt iċ-ċint. U bżajna. Aħna qbiżna totalment, għas nafu kif inżilnieh ċinta solar. Imma li kien hemm stramba kienet illi bdejna nisimgħu kelb mhux wieħed, tnej kbar jombħu. Imma nebħa tant kemm kienet profonda u viċin illi tħossu qisu ħajakdimlek sormok dak il-ħin. Tant kemm kien vera fil-viċin. Imma meta ngħidlek waqt li qed niġru, bdejna niġru 8 li aħna qisna mġienen bdejna niġru biex immorru ħdej sħabna biex nittu ġol folla tan-nies. Qisek titteħles, bdejna totalment niġru nisimgħu il-kelb ma saqajna u n-nifs tħossu miegħek tal-kelb. Imma ma warajna ma kien hemm ħadd. Baqa jiġu warajkom. Totalment ma kien hemm ħadd. Kif ħriġna ġol folla tan-nies waqaf kollox. U niftakar tant kemm konna mkexxin bija del-biċċa xogħol li qbadna niżlin magħhom kif wasalna ħal-qormi ma bqajniex telajn, ħażabbar, kulħadd mar id-dar. Astja. U kulħadd mar id-dar, imbeżza jew għax kien ġej xi ħadd għalina għax konna ħanitlu f'post fejn ma kienx suppost. Inkella bdejna naħsbu illi Għadha mek li biex warajkom. u n-nifs tħossu, konna qed inħossu n-nifs mal-pexxun, ġifieri tħoss ir-riħ tal-nifs mal-pexxun. Imma kien hemm xejn warajna. U n-nebħa għada tewden ġo moħħi dak il-nebħa. Għalek tiftakara? Iwa, għax nebħa viċin, nebħa ta' kelb kbir. Se qed tiżma' Rottweiler, dak nebħa ħoxna hekk. L-esperjenza jisabba għatek. Tkexkxek. U min ħajsmani ġifieri ngħidha u kien miegħi jgħid vera illi kienet dakinhar. Vera kienet tal-biża. Qabel ma kellekx esperjenzi oħra jew hekk? Jew dak. Le, esperjenzi jekk ma kellix, jiena l-unika esperjenza li kelli kera kienet dik illi ta' bniedem illi qed tħossu qed taraħ paranormali, fim? Derbohra però ma ġrax li kien ġrat il-missieri Alla jaħfillu niftakar jirrakkonta ħili. Jiena missieri ommu żurriqija. U kienu jqogħdu ġodar, jien irrakkonta ħili missieri di, kienu jqogħdu ġodar. U in-nannu tiegħu kien jgħidlu il-missieri. Tmislix is-sigarri minn fuq il-gradenza. Kien jgħidlu għax dejjem insib is-sigarri sin. U daw qabel kienu jaqbdu jgħidu miegħek, jżagru ġol kamera, fimt, missieri kien għadu żgħir. U niftakar darba qed nikkellmu fuq il-bejta ta' ċina, jiena u missieri insomma kien hemm ħija konna qegħdin tal-familja. U qalinna jiena darba nara raġel kbir, twil ħafna, l-istess li bes abjad, ibaxxi rasu biex jgħaddi minn ġol bib u meta jitla dritt kważi minn is-saqaf. Imma saqaj ma kellux. Ma kellux saqaj. Għalinna kien jiftaħ il-kaxxa. Kellu. Innasab il-pala tkun għalinna kien jiftaħ il-kaxxa tas sigaretti, għax kienu jisom sigarri dak iż-żmien, ma jgħidu sigarri, jaqbad il-pon, jieħdu u jitlaq. U niftakar kien għalinna omt fil-ħodu u nannu bidejjat miegħi. U bdejt ngħidlu le mhux jien, raġel twil li bes l-abjad ħadlek is-sigarri mhix jien minn taħt it-taraġ. U jgħidilna kien qalinna żgur kien hemm xi ħaġa ġod id-dar għax in-nannu u n-nanna fl-għaxija qabdu jillatikaw. Aħjar ma għalhomx iktar hemm. Ġifieri xi ħaġa hemm li kieku jiġi xi ħaġa hekk. Ma għox niddejjaq ngħidha m'għandniex naħdmu biha fem. Jekk tkun esperjenza u speċi ma n-nies jgħidu da miġnuna. Le, ma miġnunx jiġifieri, daqs kemm hawn affarijiet sopranaturali qas nafu bihom. Mara x'inhu, imma n-nies hawn ħafna nies ma jifhmux dik li isma' dal-fenomenu huwa vera Alla. Jiġri xi darba ħajġri l kulħadd. Ekku.
Ekku. Darba missieri nisimaw kont. U naħseb il-flandik vera kienu jeżistu daw l-affarijiet, iktar mill-lum il-ġurnata. Da żmien kulħadd iktar huwa ma jagħtux każ. Aljenati ħafna iktar. Għaw ħafna iktar dawl, it-toroq iktar imdawlin, allura diffiċli biex tara xi ħaġa ma tafx x'inhi. U qabel kienu jbeżżaw l-tfal b'daw l-affarijiet, pereżempju naf tgħidlu ġodda l-isqaq jidher il-ħares jew il-babaw, żgur kollha xi skappatura allura biex ma jħallux l-tfal jidħlu hemm ġew jew hemm raġel fuq il-bejt insomma. Aħna kienu jbeżżawna, missieri kienu jbeżżawna balajnu, ħejġi balajnu. Balajnu. Balajnu ma konx naf x'inhu. Kien jgħidilna kien raġel bajn, wara x'kien balaħħa. U jiġi u jibbelag, balajnu. U kien jgħidha muror qal jiġi balajnu. Konna nitwerru aħna minn data balajnu, ġifieri. Darba missieri jgħid, kont qed nisumak tgħid fuq tal-klip. Aw kienu qegħdin klikka, hekk ġifieri qegħdin xulxin parlaw fit-triq u jisimgħu barri ġej, barri. Il-ħost tiegħu. Ħosta bar. Magħhom kien hemm Freddy Portelli. Vera? Kien magħhom. U jisimgħu u rawħ ġej barri u baqgħet jieħel hekk ġo xejdula, ġo xadba. Hekk, u eħel ġo xadba. U mbagħad żvinta. Kif żvinta fix-xejn? So eħel ġo xadba, daħal rasu ġo xadba. U sparixxa. Allura xi tiktifhem xi ħaġek? La, mhux hekk li. Xi tiktifhem. Affarijiet sopranaturali għalija. Mhux jisabħa speċi se qed tilab xi logħba jkun hemm glitch fil-logħba. Ekku, ejwa. Jista' jkun ukoll, Ma tista' tkun xi ħaġa mentalment. Jekk rawha ħafna nies. Le, aħna konna n-nies, aħna konna 8 żgur. Konna u ġrejt minn kemm ġrejt dakinhar. Ħantik idea oħra, il-ħares. Ngħidlek kont il-baħirri lej dakinhar. Il-ħares, kulħadd isem il-ħares. Dejjem il-ħares għax hemm ħafna tipi in-nies jekk jaraw xi ħaġa dejjem ħares. Le, il-ħares nemmen bih, Il-ħares huwa xi ħaġa li beda minn xi ħadd xi kreatura li ma fiex iktar minn 3 piedi għoli. Sawa? Issa, meta tibda tisma' l-istejjer tan-nies u mbagħad tibda tisma' storja ta' Santa Teresa d'Avola, da jgħidlek fir-rakkont li kien hemm da xi ħaġa ġiex pidew nofsoli, sawa? U qatt jeżamena lil Santa Teresa. Qatt jeżamena. Bħala bniedem ġifieri. Żewġ pidew kreatura. U qatt jeżamena qatt daħħalha l-instrumenti. Vera, ma fiex. Ibdet taħseb li hu xi anġlu. Fimt? U semmi riħa ta' salfer. Issa meta jkun hemm xi ħaġa dejjem ikun hemm riħa ta' salfer. Salfer dak jista' jiddeskrivi aħjar, idhom kif. Kubrit. Bajt jinten. Alright. Ħabiba tiegħi dik ħabba riħa ta' bajt jinten. Marru jixtru ilu wkoll ta' kont għadni żgħir, marru jixtru darba u id-dar vera kienet sabiħa, ma niftakar kienet ġiet għandna u kienet qaltila id-dar sabiħa imma hemm riħa tintin, riħa ta' bajt. U ħadd ma beda jxomma riħa ta' bajt. Ħlifi. U meta kelmet lil sit id-dar li rid ibih u kienet qaltlu il-qed ixxomm riħa ta' bajt, il-persuna li kien qed ibih alla iwa. Naf, dik mhux kulħadd ixomma. Terġa'. Imma meta tkellmet ma' xi ħadd alla jista' jkun hemm xi ruħ illi lilek hemm ġew ma tridikx. Allura inti xxomm l-intina ma xtrawix. Assja? Ejja ma xtrawix. Smajt erba' stejjer ta' fuq. Ma xtrawix ġifieri u dimini nafa ħabiba tagħna. U meta rakkontata kontadni żgħir kont ngħid riħa ta' bajt, imma baqgħet timxi magħha l-biċċa xogħol. U kif tidħol hekk? Kif tidħol ġoddar? Kif tidħol ġoddar x'għamet riħa tinten. Astja. Imma ibis u raġel ta' bejdu l-ġimaw ġejjinten, imma meta qaltilhom ma' riħa tinten riħa ta' bajt, l-owners indunaw. Illi l-mussa tkun kuntenta mġew, għallula nsi għaddar, mux tajbali. Astja.
kien hemm xi ħaġa jiġu d-dar. Fimni. Jinnek li għaw ħafna, jinnek li għaw ħafna. Kienu jagħmlu hekk ukoll anke biex pereżempju jkun mujet il xi ħadd ieħor il-post tifhimni allura biex ikeċċuhom biex jaqtawlhom qalbhom milli jixtru il-post kienu jgħidulhom dawn l-istejjer. Però di xammita. Għandna storja pereżempju kienu ġabuha fuq rajt ma rajtx. Fuq dar ħażabbar fej kien hemm xi nies barranin jgħixu fiha u ħarġu jiġru għax raw mara ħirġa minn ġol inkwatru. U mbagħad ġibt il-taxxar b'xew tawek. Aw Mario. Nejdik aw life intu rej. Insomma, u ġibni ħawl da li kienet jgħix ġod id-dar, kien bitfall mennu għalla l-istess bida jidinna ta' Birriħa u għek ġiviri. Il-mara toħroġ titlaq minn ġod l-istess. Ra ġiviri. Unbat għamilna connection xin skoprejna li din l-istess dar taħħa zabbar. L-allu. Ma. U l-mara ma ridet toqslu, li, ifimni. Għaw Malta jisemmu mara li b'salabjat fit-triq ta' Burmarrat. Ġili smajtu bija. Tal-għom u għem tawmin, jew zawx teħbieb imżomma. Wieħed ħabib tijaj Pier ma jgħaddix minn dik it-triq. Ostja. Għax l-laqaq miegħu ġifieri jekk dik. Għax jgħidilna darba qed insuq nieżel mit-triq ta' Burmarrat, tfajla ħarġit li fin-nofs li jibsa l-abjad u totalment għaddejt minn ġofija. Dort minn wara u ma sibtix. Għalinnaw bil-biza. Għax kienet taħt il-karozza, ma? Għalinnaw bil-biza. Jina ekket, letlu għaffixta għalli rajta ġeja lejja. Għalli u jina għastu totalment għaddejt minn ġo nofsi. Dort u ma sibtix. Għalinnaw tajta l-karozza, bil-biza. Għax wicċa marax, just tfajla bajda. Ħabib taħna l-istaġġa. Xaħġa, jgħidu. Hemm hitchhiker. Xejja. Il-hitchhiker, tembek, dik waħda jew tnejn kien hemm. Le, inti taf x'inhi hitchhiker fir-Rom tal-paranormal? Le. Mela, l-Esplora bdew jiġru affarijiet strambi. Fej? L-Esplora. Vera? Ejwa. U kien hemm xi ħadd insomma, u ġar xi ħaġa miegħu id-dar. Dik hitchhiker tiġi. Ġar xi ħaġa miegħu id-dar. Li kien hemm marret miegħu id-dar. Fimt? Mara. Vera? Mela, hitchhiker effect jgħiduna. Prosit. Per eżempju, intqajt ma' tnejn. Kienu rridu jaqsmu bdew jgħidu l-istorja, rridu jaqsmu minn tal-Pjetà għal-Belt biex imorru l-Belt. U għaddew minn ġo xi ġnien. Sawa? U waqfu għalla tini sigaret, għalla ħanqabdu sigaret. Waqfu bġifir biex qabdu sigaret daw. U minn taħt il-lajn. U ra xi ħaġa taqbes minn ġo siġra l-oħra. Dejċ l-ostja xi ġurdin, xi ħaġa hekk. Fimt imma l-oġġett kien kbir. Laqabes. U beżaw u telqu jiġru. U ma mixin raw xi ħaġa taqsam minn siġra l-oħra. It-tfajla mbagħad xi waslu d-dar. Dit esperjenza pereżempju il-mobile tarela minn fuq il-komodina kienet jiċċarġja. Bdiet tara il-biba tal-gwardarobba tinfetaħ. Mbagħad bum tinfetaħ daqqa u tingħalaq f'daqqa u telqet tiġri ġifieri minn ġo d-dar. Għamlet xi 3 ijiem erbek bdiet biċċa xogħol u daqshekk. U ħarġet. U waqfet. Kieku. Xammar il-kmim nejlu għigdimni ħani għana kux vera. Daħal ċaħat mi nejdlu isma ħajn tħadota u hija xallas l nofs il-renta. U tista toqgħod kim anka bebbux nagħmellek. Il-maġġor parti ta' nies ma tantx esperjenza u ikollhom xi pett li jkun sensittiv. Għan dawk l-iktar li nintaqal li kollhom esperjenzi ma jkollhomx pets men id-dar, ma jkollhomx klieb, ma jkollhomx tates. Femta? Jew kollhom il-pezz u ma jżommuhomx ġewwa d-dar. Jgħidu li annimali jara li inti ma taraħx, ġifieri.
Ġifiri, alarms, l-alarm. U vera, jina għandi kelba għal xej tomboħ xie kultan nara tomboħ tħares lej il-ħajt, nejdila Mela. Bella u ġifiri. Għandi l-kelb jimboħ kollum kien. Kollum kien. Ma rax ma jrax. Miskin jahazza, miskin. Tajru, Għandu zbir miskin. Jgħazra. Le, ma di tal-annimali ġieli smajta. Ġieli smajta. U anka meta mit missir tiftakar inti. Kanna l-kelba u koll. Għaw ixxammem mal-ħajt. Isa għet ixxom xaħġa trida minn ġol-ħajt. U xammem. Kellu waqafa speċi xintam, mux soltu taħmelek daw l-affarijiet. U kien għatet ħasħazim messieri. Għastja? Mela. Minn ġol-kamra. Mela, minn kamra l-oħra. Ella. Le. Isu xammet il-mewt. Għed tifimni biex niftiħ. Jindunaw. Jindunaw, ija. Jindunaw. Interessanti, sti. ħafna jindunaw. Jina meta l-mara ma tkun ma tiflax, ma tgħidlek xejn. Il-kelba tinduna, ma tinqalax minn magħha. Tħoss li hemm xi ħaġa ħażina. Ma tinqalax minn magħha, jien ngħidlek Klipa li vera. s-sebra sensittivi, menna. Ngħidlek li vera. Apparti il-fatt li għandhom ix-xam huwa eżaġerat. mhux hekk Eżaġerat ix-xam tal-klim. sofistikat minn tagħna allura Ħafna. meta nbidlet rieħa qed tifhem li mhux tas-soltu ħajbdew jaraw x'inhi. Iħossu anke terremoti l-annimali. Qabilna. Jgħidu, ma nafx tassa, jgħidu pereżempju meta bniedem ikun qed imut l-ewwel ħaġa li jxomm, xi ħaġa tinten. Issa ma nafx hekk hux vera jew le. Il-bniedem. Il-bniedem qabel ma jkun ħajmut jiġifieri jibda jxomm riħat. Il-bniedem. Ma nafx issa. Jiena għad ma smajt, imma L-aħħar l-annimal, ma tiġi ħdejja intu għal-ġurnata xun. Għad muta, Il-bira, fekkettila l-mara, tilissa sajin ħajjajn li jekk ħaġa sabra naturali. Għattila nejdlu bil-qeda fej il-bib ta' barra. Kien għedi biex, rajt del ġej mill-botek bax, del bax. U bdejk nejdak xinu. Ma kif wasa fil-viċin, Mario kien. Għax ma kibir del. Għettila mela, mbat jgħidek minn tkellem. It-tifel ta' Dwayne Johnson. Fikom ġnidu. Għalek ġejri, minn Dwejja. xidwejja. Doqlu ġaraġi. Pero vera bil-ħabba il-klip li ju jamluwa. Jina kelma dana għand impressionana ġiviri fuq daw l-affarijiet. Ix-xom mezzagġerat kelma. ħafna. Ta' saqt insaqsik kieku Alex, kieku Alex għadu jgħajat li taj. Najt minnu, daħħa Għaxek jafni konna l-iskola u ek, Alex kien jafni. Ekbar minni inti. Mela. No. Li, konna nintaqaw, meta kell 21-22. Kont zaħira, għalla dak Mela. Kien dilettant tal-karozzi. Smin Fast and Froġa. Fast and Froġa. Smin Fast and Froġa u għek għax il-lum spiċċa. Istelqu fuq il-qamar imma. Meta kon naħxu l-karozzi f'torba. Mux vera, il-lum nejdlek li għet missiex karozzi. Ma kien żmien differenti. Għafli anka fuq il-karozzi nejdlek storja. Ma għajt li konħat għajt inti, jew. Le, għax twila komplikata, għidin. Mela, ħabiba tijaj, u bdiet muranda u sħaħar, sawa. Daw li jaqraw il-futur. U għaltila xaħġa, u tant impressjonata, għaltila, mela, per eżempju, għaltila, xandru għandu għalik, tajjeb, jisum mortjena. Xandru għandu għalik, tkellmu xiktar, insomma, u dan, sib xaħġa minti għaw waħraqa, għaxin kalla ħat iġri l-ek xaħġa vera tal-biza. Mela tkoqgħet is-suq. U dil-karozza ta' fil-mixja fil-lejn. Fil-li għolietek. Għoliet. Iza ħabtet ma xaħġa, ma ħabtet ma ħadd. Inqatat minn qoddiem bid-daqqa isa. Imma taf kif ġiet ta' kaxxa ta' sofarini ġiet, iżda ħadet daqqa ma' ħaġa. Mela tkebbet il-karozza. Ejwa, ek tatnet u daret. Kebbet il-karozza. Bdiet waħħal fis-saħħara sewwa li għamlet ilha xi magħmuli.
Dik rajnijom videos. Tkun għaddija karozza. Ej, warajt xi videos. Ma ġeneralment ikun xi kejbil għax rajt ħafna. Però di stramba. Ej, ma nafx ngħidlek jekk kien xi ħaġa fit-triq jew xi bolard jew xi ħaġa kien ma tant. Ej, weġġa tiġifieri, qed tifhimni. Il-bolard kien jibqa' hemm li kieku laqt il-bolard. Mhux hekk. Fit-triq ma kienx hemm bolard mela l-bolard ikunu. Ilu dak Mario. F'nofs ta' triq ilu ta' ilu. Li għalli tija li ġviri ilu 10 snin. Ilu 10 snin, mela. Ta' u jiġru affarijiet strambi, taħħa. Rajtu kif għamillu ma' jnis. Isak miexi, Diċembru 13. Ġotri memxej. Sa' Oli, tekku taħtnet, bum, jisa ħad id-daqqa. ħajdikom ma' siħbi kien jatisuq, sawa. Ola għadċa ħaġa, l-istess. Waħseb li ta' xi kelb. Dar għalla ma sab xej men. U saq men. Ipparkja. Bat ħaresek taħt il-karozza. U jara kaxxa tal-banana għalli d-daqqa tant kem kienet kbira. Kaxxa tal-banana. Illi kisser qoddim. Le, ħaseb li kisser qoddim ma kien hemm xejn. Interessanti il-programm. Ġifiri, ma dixa ħaġa li kienet solida, kif qed jgħid Mario, biex kaxxa tal-banana li għamlet ħsara kbira. Le, mela, għamlet ħsara. Kisrita karozza, ta' daqqa ta' vera. Jekk, oliet, jekk, jisak, bat ħaġa visibli. Saħbat tħedhom ma xi ħaġa. Għana. Bu? Kont ħansaqsik, Eriks. Ejja, qalbi. Issa ħireċ għal-poliet, għal-konsil? Ejja. Kieku inti kollok toħroċ għal-poliet, Mandiġ dik it-target. Jgħidu kieku toħroċ għal-politika. Kieku t-investigom dal-affarijiet? Asnafta. Jew waste of time. Mux waste of time, naħseb li naħdem fuq oġġett iktar kif ħanaqbat ngħid illi nagħmel ġit lej il-poplu kieku. Ġifieri nsib xi ħaġa li nara iktar qisha biex tagħmilha tkun iffissat illi tgħid tara. Ħanqod ninvestiga dawn l-affarijiet għax fl-aħħar mill-aħħar mhux se jkollok answer. In any way. Vera, mux ħajkollok answer. Mux ħajkollok answer in any way. So, iktar namel kiku s-saxħa tijaj li naħdem għal-poplu mill-li n-investiga daw l-affarijiet. T-investiga xorta, you will be, kif ħanaqba nejle, għandek question mark fl-ħar mill-ħar. Għala jiġi waste of time. Eżempju, ftit il-bot minna t-investigaw dal-fenomenu, s-għallija. U l-Amerika t-juħorġu kollox issa. Tasqalli għad nafx smajt fuq għalik, għad nafx. Waqqaw helikopter. Waqqaw helikopter. Waqqalhom helikopter. Waħdu, Moduf. Kienem xi 120 bċejjeċ tal-ajru għaddejjin u dal-helikopter kien partikolarment qed idur ġewd il-biċċa għax kienu qed jiġru affarijiet strambi ġo post. Pereżempju nies jinxtwew, microwaves jisplodu, dwar li jisplodi, karozzi ma jistatjawx. Għadu għaddej, insomma, dal-fenomenu. Għadu għaddej sista ġiviri. Jek titmur tixxi dar, 60 euro, mbatt toqgħod tirranġa bl-iskema ġo dal-post, tant kemm m'hemmx nies jgħixu hemm ġo fih. Insomma, tara dal-ostja helikopter biex jara x'inhu jiġri, bdew jaraw xi dwar flyer u hekk. U dal-helikopter bum. Ora. Isek qed tgħid għadda minn fuq il-Bermuda Triangles da. Forsi għaddej xi tip ta' radiation jew. Min jaf. Imma mhux il-bot minnu. Eżempju di tal-Bermuda Triangles jiena dejjem kienet question mark għalija jien. Għax huma jgħidulek illi hemm ħafna vapuri jew ajruplani illi hija vera. Għax jintilfu. Jintilfu totalment. Imma jgħidu li hemm ċertu radjazzjoni illi ġejja minn il-baħar. Issa, meta nizlu fil-bahar, sabu anka piramidi tal-ħġieġ. U hemm tista' tara r-ritratti tagħhom ġifieri, il-piramida totalment piramida bħal tal-Eġizzjani, imma totalment tal-ħġieġ fil-bahar. U m'hemmx waħda, qisu villaġġ.
Ma nafx jekk. Infatti jgħidulhom the glass pyramids under the sea. U fil-bifej il-Bermuda tal-Engels għanin. Għax jena hoppin fit-teġda u l-affarijiet xi kultant meta nara question mark ħannara xeni. U meta rajthom għajt iżni. Mara s-sors tali għed tara minn fuq, speċi. Le, anka tikteb fej, tikteb u jgħidlek stejjer sħaħ fuq u ġifieri. Jgħidlek stejjer sħaħ fuqhom. Tempju kbir issa sabuħ fl-Indja merre taħt l-ilma, hija taħt l-ilma. Ġifieri. U anka piramidi hemm dawk il-piramidi l-Mindudin ngħidilhom. Bejn Malta u Sqallija hemm megalit fih daqs Kristu. Xejdulu? Megalit kbir. Bejn Malta u Sqallija. F'nofs Malta u Sqallija hemm megalit kbir. Bħal kif żlossja spiċċem. Efimni. Bħal Dil-ġimma tella u Malta kif kien. Taħallu, megalit. Le, vera, ma flok blu. Le, biex nejdu xinu Kont ħanejdek il-laqam tijaw meta jen nżom naqa break. Bħal daġi. Pero dil-ġimma tellaw kif kienet Malta maqda. Mill parti tal-Italja. Kienet ma nafx. Kienet parti miż-żarbuna sħiħa ġifieri tal-Italja. U ġablek kien hemm miktub Malta dak iż-żmien kollu sa qabel ma ġitek. U kienet kollha ġifieri maqda biċċa nemmel li kien hemm skulturi. Daw kien fuqhom li kienet parti minn Sqallija Malta sewa. Minn hemm il-fdalijiet ta' Ardalam ukoll speċi hemm il-Juvanti u x'ismu. Eżatt. Kien hawn veġetazzjoni totalment differenti u njaf kemm ilu. Baqgħu pigmi bħalek. Pigmi. Ma hu min iġeb. Però xorta nemmen illi għaw xi ħaġa ta' dak iż-żmien għax jiena meta nara eżempju lizard jew kukkudrill jew il-biża kienet ferm ikbar. Żgur, jew inkella daw il-hippopotamus il-kbar u r-rhinos u l-infanti jekk tarhom huma totalment dinosaurs. Huma ġejjin minn dinosaurs. Kollox ġej minn hemmhekk minn dak iż-żmien. Għax jekk tara l-infant kien hemm x'ismu l-mamut qabel. Mhux hekk? Ma dawk kienu iktar tard mid-dinosauri. Le, il-mamut kienu fi żmien dinosauri. Iktar tard, bro. Tard. Warajhom. Mal Ice Age. Mal Ice Age kienu, eżatt, imma xorta ġejjin. Kemm dam il-mamut? Xorta il sena il-mamut. Jiġifieri. U għataw minnhom jgħidulek għataw minnhom mirdumin ġo silġ li jinnaħa ta' Ejja, mela tisibu ħajerġgħu joħolquhom. U issa tant kemm qed jinħall silġ qed isibu minnhom għadhom tal-ikwali ġo silġ għax the frozen. Rajtux dak tal-boneyard isibu il-mamut tu jsajru l-laħam 11,000 sena men. Ver, boneyard. Boneyard kbira, boneyard jgħidula. Hemm post. Dax aktarx ġara xi katastrofa kbira, xi 11,000 sena ilu, jew 12,000 sena ilu, u l-ilma u kollox skula ġo post wieħed. U friża, fem? U dawet jaqalaw għalla minnhom sħaħ, jaqtaw il-laħam u jsajruh. Alla siwa. Vera. Sabu xi termos ukoll bil-mizgura. U għadu sħun, għada. Bħal tat-Titanic. Bħal tat-Titanic. Impossibbli. Bħal tat-Titanic għal. Pepsi Max ta' Fresku għara 12,000 sena. Jikluh men, ek beda jgħid. Le, ifimni, l-oġġet was li wafrizat. Nifmu jien. U tfajla kienet biċċa laħam minn tal-ġurnata ta' qabel il-bira ħasrita. Jumej kien ilu fil-friġ. Mela. Gżebu għara 11,000 sena. Le, ma jsigru daw l-affarijiet, ġifiri jina interessani qotna daw l-affarijiet, eżempju, hemm programmi meta. Twila, 7 minuti, ha? 7 minuti. Ejwa, tnajlek. Plus il-reklami. Jgħidu, tat kemm ikun hemm laħam, li qasef xi xabda jimbieħ. Għax ovvjament għax huwa kbiru.
għax huwa kbir. Ma da mhux wieħed isibu. Ma tiku għasanna DNA sura ta' nistal-man, ma tiku vertajt inti. Mhux minn hemm ġabuh, id-DNA sa li ħarġu joħolquh. U le, DNA moħxi titħaltu mal-regional. Imma li kellhom id-DNA moħxi tar-Russja. Da d-DNA li għandu daw tajjeb. Ġifieri ma qed jipprovaw joħorġu jerġgħu jagħmlu l-mammut. Dik hija dik. I have a friend up there that found a bison. Batuli ta' Bajsin, sajru l-laħam tal-bajsin ukoll. Bajsin kbir, Batuli issa naraħ dak noqgħod naraħ bil-kwiet il-lejla. Eżempju, issa riċenti sabu u jinnejt li għadu jeżisti xina. Jintaf li għandu l-hobby għad-diving, nħobbi n-mur ħafna diving. Għandek ħafna hobbies, għandu ħafna hobby. Imma dak wieħed mill-iktar affarijiet li joġobni, għax tinżel għemmis faqas il-mobile ma jdu. Għal-kwit. Worth it, izak taqqa minn din joħra. Sabu balena reċenti ġifiri xie xar ilu, ġabu bniedem jitkellem li studja l-baleni u l-annimali tal-bahar. U kella gidma ta' kelb il-bahar fuqa li hija inkredibbli. Kbir. Enormi. U qed jgħid dal-bniedem li l-gidma li għandha ta' megalodon mill-kbar. Shark enormi. U sabu anka snin imwaħlin ġo fiha. Astja? Ejja, semma megalodon huwa l-għanis mhux ta' taraħ fil-wiġġ żgura ġdan tant kemm huwa enormi li jista' jgħix ġodlam. Darba gidma kbira ġo balena. Alex, Alex, jgħajet jili wahda tajbeja. Xandru? Mela tajbeja. Mela, Xandru, inti ħiereċ għal sindku. Le, mux għal sindku, l-għallu, kieku daħħada sekk malaj sabiħa. Le, ħiereċ għal kunsil lokali fuq għal-ormi. Għandi fiduċa. Jow sindku jow xej. Bit-target, mela. Ijwa, daka ila tewden ġo moħħiex, anka l-Mari għod nejlu għem nishtiq li nejn il-ħal-ormi. U dal-axħar id-deċidejt li innaqqas naqam li għandi, għax jina xuħli jissenni għaddejt 28 sena. U tkellimt mal-Mara u l-Mara ma tanċ għalik gost, nejdlek minn issa. Għax aħna l-Maltin għanna problema illi jekk ikunem xaħġa zaħira ħazina li tista' titranġa. Nafxin is-sitwazzjoni ġifieri, ma jħallukx tirranġa l-ewwel. Jgħidulek għax għandi hemm u għandi hawn u għax dik hekk. Minn banda ma ntihomx tort, għax dak kulħadd jara tiegħu. Tiegħek ikollok xi ħaġa li qed iddejqek jew Mario qed jara xi ħaġa li qed iddejqek. Li Mario ħaġi jgħid lili. Palma inti tiġi tgħid lili. Jew ħadd mur tgħid il-min hemm qiegħed viċin tiegħek li jista' jgħinek. Fimta? Imma jekk jiġi jgħidlek iwa nafu biha ħan nirrenġawha. Jien naf li jiena bniedem iddeterminat jekk nit ħan nirrenġawha, għax nagħmel x'nagħmel ħan nipprova nirrenġawha. Ovvjament ittara x'inhu t-tajjeb u l-ħażin tagħha. Imma l-pubbliku Malti ma jfhmux dawn l-affarijiet, il-pubblika Malti qisu ċertu minnhom mhux kollha tax min jaf jitkellem min jħaddem il-kaboċċa kif suppost. L-ewwel jaħseb imbagħad jgħidha l-oġġett mhux għax ġidek moħoq batu faqqajta. Illi ġili għamilta jien ġili għamilta inti dil-biċċa xogħol ġili għamilha Mario. U mbagħad wara l-biċċa dispjaċik. Mhux Fimta? L-għamilt il-podcast eżempju. Ġifieri. Però tkellim ta' mal-mara u hekk għalt xina għalt nibża li jiġi ħabbad il-bib ta' barra. Ħabbad li l-bib ta' barra ġifieri, mhux kulħadd għandu daru. Kulħadd għandu il-ħin tal-mistriħ tiegħu. Tela ħabbix rasek, jiena hekk naħdem, tela tħabbix rasek mhux problema. Kull m'għandek tagħmel kieġi xi ħadd jiftaħ il-bib, jiddispjaċini ħi. Hawnhekk mhux uffiċċju. Tela u għalqu il-bib. La tgħidlu minn inti għax għandek bżonn għalqu. Jiena l-għanna l-mezzi wkoll. Eżattament. Eżempju, jiena lest li jekk il-bambini tini rrieda li vjena tlasinku. Nagħmel ħin kuljum. Nilqa' nies. U fejn ma nistax nilqaħħom, immur jien. Iżda hawn ħafna anzjani li msika ma jistgħux jimxu u jiena bħalma kulħadd jafu bħalma jaf Mario bħalma tafu intom jiena bniedem ħaddiem
il-weġġa tal-ħaddim nafa wkoll. Ġifieri bniedem imweġġa ma sax tgħidlu ejja bil-fors. Titmut fiċċu inti. Issa, jien nifhem illi jekk bniedem ma jistax jiġi u inti f'saħħtek għalfejn ma tmux tara x'in il-weġġa tiegħu dan. Forsi għandu weġġa li ma tistax solvija inti, m'għandix taqsam mal-kunsill, m'għandax taqsam ma' xejn iktar. Xorta nipprova nara kif il-dal-bniedem ħanejnu biex nagħmel. M'għandix dubju. Għax jiena bniedem minni hekk, imma jien iddeċidejt. Ta' vera minn nafuż minn Omar, dejjem sibtu ta' spalla meta kelli bżonn. U kien l-ewwel sponsor li jemmen fina raħa tagħna l-affarijiet issa laqt irrebħuhom, jiġifieri libisna lilu. Li għax eżempju, jien nemmen anka di ta' sponsors u anka di ta' reklami, jinġili jgħidu li ħares għamel reklam. Jiena fil-verità ix-xogħol li nagħmel jien ma tantx jiena xogħol li m'għandux jagħmel reklam. Essaġġ illi hawn ħafna nies jgħidulek illi mhix nagħmel reklam. Għandi da xogħol iva nemmen. U ngħidlu proset u ngħidlu well done u bqa' sejjer hekk. Imma reklam ma jfissirx għax inti trid bih. Mhix dejjem biss, qed tifhimni? Tkun qed tgħid. Reklam hija hemm biex il-poplu, il-pubbliku jaf li inti għadek teżisti. U tkun għettejnu dak li għettejn produzzjonijiet, imma inti taf li għed teżisti. Għax, orrajt, jien jafuni ħafna nies, imma barranin. Ftit jafuni. Għalli l-lum il-ġurnata jiġu barranin jaħdmu għandi u naħdem ċertu xogħol anka għal-barranin baton barra, eżempju. Imma il-barranin meta jafek inti jrid jiġi mismijak, jrid jara x'tagħmel. Il-Maltin jekk jiena ħaniġni lek sajjen għax x'Andru għamel hekk illum. Mhux ovvja, min jagħmel għadik. Mhux għandu titmur, ma mur għandu. U Jessica. Fimtaw, Jessica, fimt. Kemm qed teles marit jufu qed titella baqra. Mill-ewwel, eżempju waħda mit-targis li kelli jien illi naħdmu jiena u t-tifla biss. Tgħid li allura impjegati iktar ma ddaħħalx, le, mhux ma ndaħħalx impjegati iktar, jiena bniedem li inħobb il-perfezzjoni. Mhux se ngħid li jiena perfetta, għax daħat mhu perfett fid-dinja, imma li tkun tħobb il-perfezzjoni. Hija oġġett sabiħ għax inti oġġett ħajdejqek, mhux u ħudu dak jgħaddi. Le, dik ma sirx miegħi. Issa, jekk jien għandi ħaddiem u qed jaħdem għalija u qed nerġa' nirrenġa wara ħiena, għax jiena għandi l-perfezzjoni fija, dik ma rridix jien, għax ħanerġa' nirrenġa warajh u nispiċċa qed nitih il-paga ta' xejn. Xogħol doppju. Qed tifhimni u xogħol doppju. Issa, jiena kien hemm Jessica għallimta dik bdiet titgħallem hija meta kellha 14, illum il-ġurnata u sejda qiegħda rasa li għax jiġu n-nies għandi ċertu xogħol illi jien mhux niddejjaq nagħmlu dax. Xorta niddiżinja, xorta kejtini karozza nipprova niddiżinja ħielek u nġiba bil-promotion tal-ġen u hekk femt, imma jigradwat fuq oġġett li jiena m'għamiltux. U jiena nagħmel ċertu xogħol li t-tifla ma nagħmlux. Allura x'għamilna? Għaqadna l-affarijiet illi hija tagħha u tiegħi itejn li u jinnejnila u spiċċajna naħdmu it-tnejn li aħna and it's enough. Niġal fejn nagħmel iktar jien. Issa wasalt fi żmien illi il-loġika li għandi ġo fija biex wasalt sa fejn wasalt illum il-ġurnata għalfejn m'għandix ngħin l-irraħal ta' ħal-qormi. Femta u ddeċidejt li noħroġ indipendenti. U nerġa' ngħidha gburi li qed nagħmilha biex inkun indipendenti għax jien nemmen li ġo l-ebda raħal ta' Malta m'għandu ikun hemm politika fil-Kunsill. Palma konna qabel. Għax jew ħatejn l-raħħala tiegħek, jew nkella ħatejn lill-partiti. Issa, il-partiti hemm min jgħinu. Skolli hemm għax il-partiti hemm jgħinu ruħhom stess. Le, imma hemm il-ministri illi jgħin il-partit. Jien m'inhiex ministru, qas noħlom għal irrid inkun sir ministru. Il-qudiem ma nafx, imma
Naħseb illi jekk jiena nkun fil-kunsell u nkun se nkun nagħmel 5 snin, jew għallajtin id-don li nagħmel 10 snin. Jien nemmen li se naffa li jien, mbagħad inċidi posti. Jiena laqqas illi nemmen illi Prim Ministru għandu jibqa' hemm 25 sena. 15 sena. Għas-gvern. Bniedem jgħja. Bniedem jgħja kemm ħajdum jaqla ċamati u jagħmel inġitu jaqla l-proset u mbagħad jagħmel il-proset u mbagħad kun hemm żball żgħar jiġi jaqla ċamati kemm jiflaħ bniedem. Jiena kieku 10 snin għamela. Wara 10 snin, thank you very much. Xogħolok għamiltu, naċċejt. Jien għandi aspett differenti. U hemm oġġett ieħor. Jgħidulek x'tot tagħmel bidej ħireġ għall-Kunsill taf kemm ħataqla ġew iċċek. Iva nemmina, ħataqla ġew iċċek. Nemmina. Ma tista' tikkuntenta l-ħadd. Il-ħadd ma tista' tikkuntenta għax inti bniedem waħdek. Stenna. Ma l-oħrajn. Mhux ma tista' tikkuntenta l-ħadd, ma tistax tikkuntenta lil kulħadd. Ma tistax. U anke jekk tikkuntenta xi kultant taqla ġew iċċek. Taqla. Issa, jiena vera xi kultant jgħidulok int miġnu naqbel miegħi, naqbel magħhom li jkun għax salarju ta' bniedem jaħdem fil-kunsilli hija ċuċata. Hija laqxa. Femta fejn salarju oħra. Imma jiena ħobbu l-ħarqormi. U naf li nista' nkun nagħmel oġġett żgħir ta' ġid għar-raħal tiegħi. Hemm x'terranġa tar-raħal. Apparti kulinkwa raħalta. Apparti li jiena qormi propju naħta missieri Bastjaniżi. U naħta ommi kollha Ġorġuniżi. Ġifieri. Però iva, jiena anke kellimt ma' Mario di tal-x'ismu. U qed għalli wixan, għalli jek inti għandek will, għalli indi naf kif taħdem, għalli jek inti għandek will, naf li ħatiprofa. U jiena n-nis jafuni li jek għan iprofa sew anka Mirko jafni dak it-tip li jek għan għamil oġġet, jek għan idħol għal xi ħaġa, jiena jew għan idħol bruħi u ġismi. Nkella tiġix tgħid li ħan nasal f'nofsa. Tax biex nasal ġo nofsa, ma nagħmel xejn. Aħna tlieta nafu kemm int kommittenti ġifieri. Le, jiena minni, hekk, u jiena għamilt x'għamilt, jiena hobbies, nispara l-plattini, immur diving, insuq il-muturi, tlajt intelaq bil-muturi barra. Impinġi, femt? Namel programmi ma' Mario, inħobb il-televizjoni, għamilta ta' attur, femta? Ta'allem u Na'allem il-pinġija. Ġifieri, imma dejjem għamilt xi ħaġa illi naffiċċert li ħana sal għaliha. Dejjem għamilt xi ħaġa da kif tkun ta' entertainment lin-nies. Eżattament. Eżempju jiena kont ntella pjanta u noqtara. Illum il-ġurnata nieħu pjaċir. Bis-serjetà ejja d-dar ġifieri, ta' dam, għandi, aubergines, dawa u xejn avokado, il-mara għalti daw il-pjanti kollha u kollha jagħmlu. Tihom imħabba. Li għax noqgħod eżempju naqra xi ħaġa, dak kif għamilha u jibda eżempju intaf li jiġu il-garax gazin, għax il-garax gazin. Iġġa tal-biedej l-għares qed intella diw qed tagħmilha hekk ara ħadmet. U nibqa' nżommhom ġo moħħi, imma ħa nagħmilha kif support inti ġiġ tgħid li qed ngħidlek tasal f'nofsa ma nagħmelihja biex nasal f'nofsa. Għax ma ħożniex il-ħaqt il-will tiegħi. Allora ddeċidejt ejju li noħroġ indipendenti fuq ħal-qormi għall-kunsill. U Mario x'għandek int tal-futur? Fil-futur ħan nivvota l-Xandru jiena. Minni missu? Mhux minni missu, sanna programm jismu Ma' Giovan. Ma' Giovan? Mistieden. Giovan. Mistieden intu kol? Tajjeb u kol? U għalli l-esti ruħek. Nesti ruħek, zgu. Għatlu għarred, memx tamen. Mirko ma tanċi ħob jider, miskom testuddu naqra. Mirko ma Giovan, allora, ġiġi vera. ċeli naħjatlu fil-studio nko għadna biex intervista, jala, jahrabli. Umbat il-soltu palku, Bla Condition, f'Novembru,
Jien Mario joġobni. Naħseb ħanżomma naqalajt. Jien Mario joġobni. Le, mux ħazzomma naqalajt, hemm bżonn. Hemm bżonn naqalajt. Bis-serjetà hemm bżonn. Infatti aħna ġejjin fil-karozza. Għadu kmini ġivir biex nejdu maħna ġejjin fil-karozza b'din nitkellem Mario. Għetlom, meta inti kien ikollok hekk, inti xkont tagħmel? Għalli għaletlu xina għandi hekk bħalissa. Għalli, ma tittara. Għetlu marriġ nispiċa bħalek għajin. Għetlu ġiviri. Mela tagħmelix. Għalli mela tagħmelix. Għetlu għajan nitkellmu għax l-ewwel nizri tkun naf xemmu memx, femt ma forsi sal-lejla naqtala saqja. Jena kont naħdem, jekk tagħmel sens fuq il-karta fil-kalendarju, sewa? Fej toqgħod. Għax, mux la kem tejt għamil program, sewa. Per eżempju, inti il-program tijak ġew in-nies, għamilna l-intervista u tlaqna. Imma, ma tqejs il-ħin li tagħmel fuq riċerka, kemm iddum iċċempel lin-nies. Biex tikteb diska. Editing ta' wara, tikteb diska. Kemm naħraq ħobs. Kemm taħraq ħobs. Għaljenat fuq xi ħaġa wara. Darba ġi Mario għalli għal-kalendarju u fetaħ l-mobile. Ġurnata waħda bdejt nara jien il-ħin bis-serjetà by the second. Tub batetlu minnaw għalaw. Imħat laħħaq men da traffiku għek. Għalli, il-laħaq il-soltu ta' il-laħaq, kif rajti xar għatlu le, marriċ il-sistema. Imma mbagħad beda jħossu ħażin inti li bdejt tagħmelek u kont niftaħlek moħħok jkun ngħidlek naqqas xi ħaġa Mario. Għax m'intix qed tieħu ħajtek qullum il-ġurnata. Qed jieħu ħajtek. Jieħu. Ma qed jieħu ħajtek. Naqqas naqażajra. U importanti li tnaqqas naqażajra. Fatti għalhekk il-Mario għatlu ħana issa nagħmel ħabba tal-kunsella x'jien nidħol totali. Mux jena l-istess, jek tħal tal-oġġett. Tittamlu. Tħol għalih birras, commitment. U meta ħajkun daw? Ġunju. Ma neħdu xsib biex nejdu l-publiku, ħajvotaw lejlek. Jennar għandi x'namel. Għassa jennar, u mimma. Imma memx ħaġla. Jalla l-ġejt. Jina li memx ħaġla. Sa jibdaw jarawk fuq il-podcast ta' tfawlu xi ħaġa. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu mara. Grazie li. Napprezzarna tal-li istedintna. Kienet tal-osti. U l-axħar kelma.